jien ma nistax naċċetta illi dawk li jbatu minn tilwima industrijali ikunu l-istudenti. Jiġifieri li dak il-persuni li jiġu l-iktar impattati mill-miżuri ta' azzjoni industrijali huma dawk li huma kompletament innoċenti f'din il-kwistjoni. Hawnhekk għandek dibattitu industrijali bejn il-gvern fuq naħa waħda u l-letturi, l-union li tirrappreżenta l-letturi fuq naħa l-oħra dwar kemm għandhom ikunu żidiet li qed nofru huma b'saħħithom ħafna. Il-Prim Ministru għal dan f'kummenti mal-medja l-ġimgħa filgħodu dwar kwistjoni fl-Emcast bl-istudenti wkoll qed jipprotestaw. Dr. Abela qal li d-diskussjonijiet li jinsabu għaddejjin u jinsabu fi stadju matur. Għaldaqstant jemmen li jista' jintlaħaq qbil bejn iż-żewġ partijiet. Sattant il-Prim Ministru Robert Abela wkoll irrefera rapporti ta' One News meta staqsejna lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg dwar il-ħlas tiegħu tat-taxxa li kien inqabad jevadi u spiċċa ħallas f'daqqa f'ċirkostanzi li għadhom mhumiex ċari. Hawn il-Prim Ministru rrefera għal dan bħala ipokrizija minn min qed jokkupa pożizzjoni kostituzzjonali. Irid iwieġeb ukoll dwar l-ipokrizija li qed juri l-kap tal-Oppożizzjoni li meta isemmi l-kelma frodi ikollu sebgħet jipponta lek u erba' leħ. Għaliex sakemm ma jagħtinix risposta ċara minn fejn id-dobba 60,000 euro biex ħallas kont tat-taxxa li kienu jevadih bi frodi tal-liġijiet fiskali ta' pajjiżna tul medda ta' snin u ħallsu biss meta inqabad mill-awtoritajiet tat-taxxa ta' pajjiżna. U damu mbagħad wara l-inqabad snin jevadi milli jħallsu jisfida u ħallas biss meta kkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista sal-lum snin wara għadu qiegħed jirrifjuta milli jagħti risposta ċara minn fejn ġab dak il-flus. Sissa għandna kwistjoni ta' unexplained debt li l-kap tal-Oppożizzjoni bħala bniedem li jokkupa kariga kostituzzjonali huwa doverus fuqu li jweġibha sakemm ma jkollniex risposta il-poplu se jibqa' jsaqsi u bir-raġun